Il-Gvern u Sport Malta neddew linji gwida li se jagħmluha possibbli biex l-atleti jirritornaw lura għat-taħriġ fid-dixxilpini tagħhom. F'konferenza tal-aħbarijiet fix-shooting range f'Tagandja intqal li dawn il-linji gwida se jiżguraw l-inqas riskju possibbli ta' infezzjoni mill-COVID-19 meta jkunu qegħdin jipprattikaw l-isport tagħhom. Fost l-oħrajn l-atleti ma jistgħux jitħarġu fi gruppi ta' iżjed minn 6 u l-grupp irid jinkludi wkoll il-coach f'distanza ta' minn tal-inqas 2 metri. Il-linji gwida jispeċifikaw ukoll li l-unika sport li se jitħalla jsir taħriġ tiegħu huwa dak li ma jinvolvix kuntatt ma' persuni oħra. Fuq il-post mhux se jkunu permessi iżjed minn persuna waħda f'kull 20 metru kwadru ta' spazju u persuni ma jistgħux jisselfu apparat ta' ħadd ieħor. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil qal inħoloq pjan ta' għajnuna għal klabs milquta ħażin ferm mill-pandemija u li se jiġi attwat fil-ġimgħat li ġejjin. Il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marku Tajjar qal li l-atleti se jibbenefikaw minn titjib li sar fil-postijiet kollha amministrati minn Sport Malta. Il-ġranet li ġejjin ħejbdew jinfetħu għall-atleti. Dan huwa pass importanti għax l-atleti tagħna ma jistgħux ikunu ta' żvantaġġ ma' atleti oħrajn madwar l-Ewropa kif ukoll madwar id-dinja fejn nafu l-atleti ġobdew jitħarġu. Is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima qal li b'dawn il-linji gwida bdi triq pass lejn in-normalità. Aħna rajna li propju fejn huwa possibbli fejn ir-regolamenti tas-saħħa jippermettu ikonna dak kollu neċessarju sabiex bħala Sport Malta nkunu nistgħu naħdmu 8 feet mas-settur mal-bqija tas-settur sportiv u nassiguraw illi nibdew it-triq illi twassalna lura għal dik illi hija normalità. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.